Dan ir-Rużarju se jingħad mill-ġenituri u t-tfal li jattendu l-Iskola Primarja ta' San Lawrenz fi ħdan il-Kulleġġ ta' Għawdex, magħrufa aktar bħala The Friendly School. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, mexxi l-erwieħ kollha lejn il-ġenna, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-Glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam rebbieħ fuq il-mewt. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħafna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna, bħalma nafirnu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġri, iżdejsna minn kull denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi minn lija, l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubietna, ħarsna min-nar tal-infern, mexxi l-erwieħ kollu tagħna lejn il-ġenna, speċjali dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-Glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela-s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak it-tint kif is-sema jibli fl-art. Ħafna ta' kuljum għatina llum offrina dnubietna bħalma għasal minnu ħatjagħina daħħalniex fit-tiġrib, issa ħlisna mit-tenja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna met-imbin, issa offsija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija, l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapajna
mitsibin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla Tlaparina mitsibin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla Tlaparina mitsibin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla Tlaparina mitsibin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla Tlaparina mitsibin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla Tlaparina mitsibin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu s-sardek bħal-lina ta' Marija Santisma li inti jomna, għallik isma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek firma d-nubiet minn nar sa l-infern, mexxi l-erbgħa kollha lejn ġenna speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Tielet misterju minn tal-Glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħolsna ta' kuljum għatina llum għafrinna domina bħalma naflu minnu ħaġi għalina, daħannix mit-tiġri biżaħisna mit-dani għammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlaparina tinbin issa f'sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrina nomina, ħarrisna minn nar tal-infern, mexxi l-erbgħa kollha lejn il-ġenna, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-Glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfirna d-nobietna bħalma naflu minnu ħadd li għalina naddaħħalniex fit tiġib jisna mid-deni amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlop għalina mit-imbin, issaw fis-sijata mewtana amen. Glorja lill-Misteri u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infer, mexxi l-erbi kollha lejn il-ġenna, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-Glorja meta sidna Marija tkurnata msuta qaddisa. Missierna li inti tismaw titqasmet li saltnatek u xenza mejda fl-art. ħafna ta' kull-jum għati għall-umar fil-għandu bida bħal ma nafr minu għati għalli għadal li ċfit t-ġib izdaw l-isna mid-deni għammen. Slima rik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima rik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima rik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima rik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost n-nisam birk il-flotta ġifti Jesu. Għadisa Marija Mala tlobni għati bini s-saw fis-sieta n-nottana men. Glorja l-Misteri bl-Spiritu Santu. Kif kien bidu s-saw dejjem jibqa' ta' dejjem amen. Marja Santissima rinti jomna ismat tal-tana dak li twilet għalina li tikub li l-ampana. O Ġesu tiegħek filna nubietna ħarisna min-nar tal-infern, mexxi l-erwieħ kollha lejn il-ġenna speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u l-teva.
Lilek nitnedu, aħna li nibku u nofqu dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġi Marija. Itlob għalina Qaddisa Mmalla biex kun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-mewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun il-ġudient kif is-sema idda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum offrina d-nubietna. Bħalma naħfru l-minu ħati għalina d-daħħalniex fit-teġib iżda ħlisna mid-denja minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mtinbin issa f'sija ta' nammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu s-sabiet jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Verġni pura qabel it-twelid. Mmalla tlopalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mtinbin issa f'sija ta' nammen. Verġni pura fit-twelid. Mmalla tlopalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mtinbin issa f'sija ta' nammen. Verġni pura wara t-twelid. Mmalla tlopalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mtinbin issa f'sija ta' nammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna, Kristu għattab tagħna. Mister Etern Alla, Ħenna rina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna rina. Spiritu Qaddisa Alla, Ħenna rina. Trinità Qaddisa Alla wieħed, Ħenna rina. imqazza Marija, Itlop għalina. imqazza Om Alla, Itlop għalina. imqazza xebota ġbejbiet, Itlop għalina. Om ta' Kristu, Itlop għalina. Om mill-Knisja, Itlop għalina. Om tal-Grazza Alla, Itlop għalina. Om li żjed safja, Itlop għalina. Om li żjed nadifa, Itlop għalina. Om muxebba, Itlop għalina. Om bla tebba, Itlop għalina. Om li tistoqdi mħabba, Itlop għalina. Om tal-aġer, Itlop għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlop għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlop għalina. Om ta' min salvana, Itlop għalina. xebba kollok għaqal, Itlop għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlop għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlop għalina. xebba kollok seta, Itlop għalina. xebba kollok ħnina, Itlop għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlop għalina. mera tal-qdusija, Itlop għalina. tron tal-erf, Itlop għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlop għalina. ammara tal-Ispirtu Santu, Itlop għalina. ammara ta' kull grazzja, Itlop għalina. ammara ta' kull ċiba, Itlop għalina. warda mistika, Itlop għalina. torri ta' David, Itlop għalina. torri tal-Lavorju, Itlop għalina. dar tad-der, Itlop għalina. arka tal-rabta ġdida, Itlop għalina. bib tas-sema, Itlop għalina. kewba ta' filgħodu, Itlop għalina. saħħa tal-murda, Itlop għalina. ken tal-mitimbin, Itlop għalina. farax tal-imniktin, Itlop għalina. għajnuna tal-insara, Itlop għalina. sultana tal-anġli, Itlop għalina. sultana tal-patriarki, Itlop għalina. sultana tal-profeti, Itlop għalina. sultana tal-apostli, Itlop għalina. sultana tal-maltri, Itlop għalina. sultana tal-konfessuri, Itlop għalina. sultana tal-verġni, Itlop għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlop għalina. sultana mnisla bina l-ewwel teba, Itlop għalina. sultana mtella s-sema, Itlop għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlop għalina. sultana tal-familja, Itlop għalina. sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħarruf tallet neħdu bit tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħarruf tallet neħdu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħarruf tallet neħdu bit tad-dinja. Ħenna rina. Itlob għalina Qaddisa Mmalla. Biex ikun jistolilna dak li għajna Kristu. L-isem tal-Missier, tal-Liben, tal-Ispiritu Santu.